Kundanna għall-aġir tal-Ministru Silvio Xkembri fil-konfront tal-ġurnalista Net News kien kutajjar wara li Xkembri ħoloq video u xerdu online sabiex beħ jipprova jirridikola x-xogħol ġurnalistiku ta' dan l-istazzjon. L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin fi stqarrija ċanfar lill-Ministru tal-Ekonomija u qal li din kienet biss intimidazzjoni u azzjoni ta' bullying bl-użu tal-internet. L-IGM kien jgħat jirreferi għal filmat li tpoġġa fuq il-Facebook ta' Silvio Xkembri fejn il-Ministru għata silta minn domanda li għamel il-ġurnalistana u kiteb ismu apposta taħt il-filmat, azzjoni li ġibtet lista sħiħa ta' kummenti ta' mibeda fuq l-internet. F'din il-konferenza partikolari il-ġurnalista Net News kien sempliċement poġġa domanda dwar il-pariri li qed jieħdu Silvio Xkembri u Roberta Vela minant l-ex Prim Ministru Joseph Muscat, mistoqsija li tantejqet li Xkembri li jagħmel minn kollox biex jipprova iwaqqa għas-Sovjet. Fl-istrateġija tiegħu il-Partit Laburista uża wkoll il-programm ta' Karl Stanje Navarra fuq l-istazzjon Laburista illi xandar dan l-istess filmat li ġie editjat mill-Ministru Xkembri. L-IGM insista li l-ġurnalist qatt m'għandu jkun is-suġġett tal-aħbar filwaqt li l-Ministru obbligat li jwieġeb id-domandi xi ħaġa li Silvio Xkembri m'għamilx. Din hija t-tieni kundanna l-Ministru tal-Ekonomija wara ċ-ċamata li ħa fir-rapport Hisler dwar il-mod kif qiegħed jonfoq fondi pubbliċi għal propaganda personali tiegħu fuq Facebook.